għajjien mejjed. Jessie tilfet il-paċenzja, torta żewġa il-ħbieb u tfal. Qalet lil min isibiela lesta li tagħtih rigal. Gino mar is-supermarket. Għallhom tafu għal xi ġejt, irrid wieħed extra virgin għax qaluli wiġ bla żejt. U li Klara nitħassara għax tassew tinsabla kliem. Araw ftit kemm spiċċat sewwa, bejt wara u oħra quddiem. Alessandro deri ġebbet u jitmasħan irrabjat. Miskin xi tidu jagħmel, kellu dembu taħt il-blat. Sara lanqas wiċċ ma kellha u tassew li la tħassart, smajt li n-nies tat-treq qed jgħidu kif waqqawla wiċċ għall-art. In-nies kollha jidħku b'Luka u jien naħseb illa ħaqqu għaliex Luka strampa l-aħħar għandu għajnejh akbar minn zaqqu. Sama qabdu l-Rosabella, il-belt kollha gerfxu qalbu. Jaħallila tafu x'għamlet? Lil Mikiel sarqetlu qalbu. Ħarsu naqra x'biċċa ġralu dak l-imberfel ta' Tumasu. Jien ma nafx kif irnexxielu illi jdaħħal fellus f'rasu. Smajt li Bella veru stilla, imma dwarha ma naf xejn. Għax in-nies tar-raħal jgħidu li biex tara trid seba' għajnejn. Kulħadd tifittex lil Matthew, imma ħjiel tiegħu m'hemmx. Ma nafx jekk dan hux veru, qalu ħadetu x-xemx. U issa ħbieb se jkolli nieqaf għaliex b'dan it-paċpiċ żejjed, rasi kollha se tisplodi u qed inħossni għajjien mejjed.